Il-Vanġelu tal-lum forsi laqasadna niftakru xem minnu. Għax billi mhux storja, allura ninsewh mill-ewwel, però jitkellem fuq il-ħajja tagħna ta' kuljum. Ara kemm jitkellem fuq il-ħajja tagħna ta' kuljum. Ġesu jgħidilna żewġ affarijiet. Tibżewx u titħawdux. Jiena naħseb li huma żewġ esperjenzi li kollha kemm aħna l-adulti ngħaddu minnu. Aw xi ħadd minnkom li bħalissa m'għandu l-ebda biża'? Aw xi ħadd minnkom li jħossu ċert fuq kollox, li m'għandu l-ebda taħwit f'moħħu? U Evanġelu li verament ikellimna fuq l-esperjenza tal-ħajja tagħna. Imma Ġesu jgħidilna li hu ġie biex jagħtina is-sliem, il-paċi, biex ineħħilna l-biża' u jneħħi t-taħwit mill-moħħ. Imma tgħid aħna qegħdin immorru fid-direzzjoni kontrarja. Forsi għalhekk qiegħda tiżdied il-biża' u t-taħwit fil-moħħ. Forsi għalhekk jiżdiedu l-inċertezzi, forsi għalhekk jiżdied l-inkwiet, forsi għalhekk jiżdied id-dwejjaq, forsi għalhekk jiżdied l-istress, għax forsi sejrin f'direzzjoni differenti minn dik li jitlobna Ġesu. Forsi qegħdin nitbedu minnu bħala soċjetà. Jiena naħseb illi qegħdin immorru l-bogħod, qegħdin immorru f'direzzjoni oħra. Naħseb li x-xitan qed jagħmel tajjeb ħafna l-parti tiegħu. Naħseb li qed jingannana. Għax il-kol kemm aħna nfittxu sliem, il-kol kemm aħna rridu nkunu kuntenti, il-kol kemm aħna. Imma qegħdin nfittxu l-kuntentezza f'direzzjoni opposta għal dak li jitlobna Ġesu. Imma Ġesu għalilna li jagħtina l-Ispirtu tiegħu, il-Paraklitu. Interessanti din il-kelma tradotta difensur, hija traduzzjoni tal-kelma Griega parakaleo. Jiġifieri xi ħadd li jitkellem f'isem xi ħadd ieħor. Din il-kelma biex nifhmuha tajjeb iridu mmorru fuq kif kienu jiddefendu ruhom il-foqra. Kienu isibu persuna li taf titkellem, persuna ftit intelligenti, li kienet toqgħod warajhom u tgħidilhom kif għandhom jirrispondu, x'għandhom jgħidu, x'għandhom jagħmlu biex jiddefendu ruħhom. Illum għandna l-kelma avukat aħna. U kultant ukoll nittraduċuha bil-kelma avukat, din il-kelma paraklitu, parakaleo. U Ġesu qed jagħtina l-Ispirtu Santu biex jgħidil nisma' jista' xi kullu sejri f'direzzjoni żbaljata. Alla jħobbna kollha kemm aħna, jħobbna kollha kemm aħna. Inħossa l-imħabba ta' Alla lija, inħossuha l-imħabba ta' Alla lina, inħossuha jew le, jew il-bot, jew xi ħaġa li nafu f'moħħna imma ma nħossiex matul il-ġurnata. Ma nħossux lil Ġesu miegħi, lil Alla ma' ġenbi. Għaliex ma nħossux? Il-Vanġelu tal-lum jgħidilna. U jekk ma nħossux, se nħoss it-taħwit u se nħoss il-biża'. M'hemmx mod ieħor. Jekk Ġesu mhux miegħi, se nħoss it-taħwit u se nħoss il-biża'. Għax kollha kemm aħna niltaqgħu ma' ħafna sfidi fil-ħajja, kollha kemm aħna niltaqgħu mal-mart, ma' nies li ma jifhmuniex, ma' nies li ma jaċċettawniex, ma' nies li ma jaqblux magħna, ma' problemi ta' flus, problemi ta' xogħol, problemi ta' relazzjoni, kollha kemm aħna niltaqgħu magħhom dawn. Ħadd mhu eżenti minnhom ħadd. U xejn nimmaġinaw jew nitolbu li x'darba dawn ninħelsu minnhom għal kollox, għax qatt mhu se tiġri. Qatt mhu se nkunu mexxin fid-direzzjoni żbaljata, jekk minn għalina li l-flus isolvu l-problemi kollha. U forsi din hija waħda mill-inganni l-kbar li qegħdin ngħixu. Triq li ddaħħalna fit-taħwit u fil-biża'. Tħallux qalbkom titħawwat jew tibbeżza. U aħna iktar ma jgħaddi żmien, iktar nitħawdu u nitbeżżu. Allora kif se nħossu għadin l-imħabba tal-Alla? Ġesu għalilna fil-Vanġelu tal-lum. Min iħobbni iħares kliemi
u aħna niġu namru għandu. Il-preżenza tal-Alla jien inħossa meta noqrob lejh, nisma' l-kelma tiegħu u nipprova ngħixha, nipprova nwettaqha f'ħajti, mhux sempliċement nismagħha, nipprova nipprattikaa. Għalhekk eżis ġenituri, ejjew l-okkażjoni tal-lowm tal-griesma ta' wliedkom, tal-griesma tan-neppotijiet tagħkom, tat-tfal tal-ħbieb tagħkom, ejjew propju l-lowm quddiem Alla nagħmlu l-għażla illi noqorbu lejh, li nersqu lejh, li ma nitbedux minnu, iktar ma nitbedu minnu iktar nagħmlu wisa f'qalbna u f'moħħna għal taħwitu biża'. Iktar ma noqorbu lejh, iktar nagħmlu wisa f'qalbna għaslim, għal paċi, għal ċertezzi, għallena fil-qalb tagħna, inqas problemi li ħafna drabi nivvintaw aħna bid-direzzjoni żbaljata li aħna nsegwu, li aħna nimxu fija. Fi kliem iktar sempliċi. Il-griesma tal-lejra trid isservi biex dawn l-adolescenti, iż-żgħażagħ, mhux jibdew bil-mod jitbedu mill-Knisja. Tkun bla sens iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla jekk isservi bħala il-bidu tat-tluq. Il-bidu biex nitbedu, biex nitilqu, bla sens. Bla sens. Bħalma nagħmlu ħafna affarijiet oħra, bla sens f'ħajjitna. Ejjew nieħdu deċiżjoni għażla bħala parroċċa, bħala komunità parrokjali illi lil dawn iż-żgħażagħ li llum qegħdin imdawrin magħhom biex magħhom nitolbu d-don tal-Ispirtu tal-Alla, Alla li ġej jammar fihom fl-Ispirtu tiegħu. Insostnuh dal-Ispirtu permezz ta' għażliet veru proprji inkunu qrejb tal-mulej. Kif edna fil-bidu, Alla jħobb lil kulħadd, anki li dawk li huma mbedin minnu. Id-differenza fejn hi li dawk li mbedin minnu ma jħossuhiex l-imħabba tiegħu. U aħna lekk imsejħin biex niġu hawn. Għalhekk il-Knisja, għalhekk il-komunità l-Isranija, għalhekk it-tagħlim is-smih tal-kelma tal-Alla, dan hu li jgħinna ngħixu u nħossu l-imħabba li għandu għalina. Fil-mixja li qed nagħmlu matul il-ħdud tal-għid qegħdin nirriflettu fuq partijiet mill-quddiesa. Illum imiss naħsbu ftit, nirriflettu ftit fuq it-talba tal-missierna, is-sinjal tal-paċi, il-qsim tal-ħobs mit-qarbejn, 4 ġesti importanti li dal-waqt nagħmlu. Missierna li inti fis-smawiet. Kemm ngħidha bil-qalb dik it-talba, kemm inħossa meta inkun qrib ta' Alla, inħossu tassew missieri li jakkumpanjani, missieri li jħobbni, lil dawk ta' madwari jinħossom tassew ħuti, u mhux għal xejn is-saċerdot jiftaħ idejh quddiem Alla fit-talba tal-missierna u minn rejt anki fost tal-assemblea niftħu idejna, mhux ta' b'xejn għaliex. Missier, aħna mitluqin f'idejk bħalma tarbija tintelaq f'ħoġor omma ċerta, sikura, ħinja, mingħajr biża', mingħajr taħwit, għax qiegħda f'idejn omma. Is-sinjal tal-paċi f'dinja ta' kompetizzjoni minn meta tkunu għadkom żgħar ħasra. Diġà nibdew ndaħlukom f'kompetizzjonijiet bla sens, l-ewwel waħda tal-iskola. Imbatta kif tidher, imbatta l-sports, min se jiġi l-ewwel mis kompetizzjonijiet biss fil-ħajja. Imbatta kemm għandna flus, ta' kemm għandna ġejt, ta' kemm għandna proprjetà, kemm għandi lob, kemm għandi l-mobile tal-aħħar moda, kemm qed nilbes bħal kulħadd, jew aħjar minn kulħadd. U l-mulejn jgħidulu missierna,
aħna aħwa, aħfrinna b'mubietna, ejna nħobbu lil xulxejn, ejna naqbżu għal xulxejn. Dan jatina sliem. Dan ibedna mit-taħwitu mill-biża. Il-qsim tal-ħobs. Ħajjitna għandha tkun qsim tal-ħobs. Mhux nipprova nitla' minn fuq darek, nipprova ninqeda bejk, nipprova nużak għalija biex inkun sewjien le, imma naqsam miegħek. X'differenza? Din hi l-paċi, dan hu sliem li għatina Ġesu, din l-imħabba tal-lamejxa. Natik mill-ħin tiegħi, mill-intelligenza tiegħi, nejnek tagħmel il-homework jekk hemm bżonn, nistudjaw flimkien, minix ippreokkupat, nista' tkun aqwa minni aħjar minni, iktar minni. Kompetizzjonijiet, sfortunatament, li morru kontra il-ġest ta' Ġesu li jagħti lilu nnifsu. Is-sors veru, lajn vera tal-paċi. Itqarbejn. Jekk aħna nitbedu minn hawn, ma jkollniex l-esperjenza tal-intimità tal-persuna ta' Ġesu magħna. Ma jkollniex il-post f'qalbna għal dak li l-awtur tas-sliem tal-paċi, il-prinċep tal-paċi, paċi fl-art li l-bnedmin tarida tajba, hekk kantaw l-anġli fl-għaliqi ta' Betlem. Ma jkollniex wisa, ma nagħmlux wisa għal paċi f'qalbna, jekk aħna ma niġux hawn u nirċievu l-Ewkaristija. Hekk il-kelma talla u din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla ma jkunux sempliċement performance, ma jkunux sempliċement teatrejn, ma jkunux sempliċement nattendi għal xi ħaġa li tgħaddi, imma din xi ħaġa reali, vera. Daqskemm kieku ħadd antibiotik l-isptar, daqskemm kieku ħadd vitamini li jgħinuk għal ħajtek, daqskemm kieku ħadd parir minn avukat li bidillek ħajtek għall-aħjar. Din l-Ewkaristija, din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa, meta aħna ngħixuha bis-serjetà, fl-awtentiċità tagħha. Min qalbi nawguralkom, imma nawguraw wkoll il-familji tagħkom illi jimxu fid-direzzjoni tal-Vanġelu tal-lum, mhux fl-oppost. Għax intom bir-raġun ma tistgħux tiddeċidu għalikom diġà mill-lum. Imma bl-eżempju tagħhom u bl-għajnuna tagħhom toqorbu iktar lejn Ġesu. Mhux għax il-Knisja għandha bżonn tan-nies, mhux għalhekk. Mhux biex il-Knies ma jiżvojtawx, mhux għalhekk, imma biex il-qalb tal-bniedem ikollha ftit serenità. Biex aħna ngħixu bi ftit aktar kwiet u jkollna inqas taħwit u inqas biża'. Ġejt biex nagħtikom sliem, tħallux qalbkom titħawwad. Ġejt biex inneħħilkom il-biża'.